L-ewwel perjodu tal-kampanja elettorali ra li l-Prim Ministru Joseph Muscat iżid il-fiduċja fost l-elettorat. L-istħarriġ ta' 3 gazzetti tal-ħadd, The Malta Independent, it-Torċa u l-Malta Today, taw vantaġġ b'saħħtu lil Joseph Muscat fuq Simon Busuttil. B'dak tal-Malta Today li jsir tul il-leġislatura kollha ra li l-Prim Ministru jirreġistra l-ogħla rata ta' fiduċja sa minn Jannar tal-2015. Fil-fatt, fl-istħarriġ tal-Malta Today 43.7% qalu li għandhom iktar fiduċja f'Joseph Muscat milli għandhom f'Simon Busuttil, biex hawn Joseph Muscat irreġistra vantaġġ ta' 5.3%. Fl-istħarriġ ta' The Malta Independent talbu lil min iwieġeb biex jażel bejn iż-żewġ mexxejja jew lil ħadd. Hawn il-Prim Ministru rreġistra fiduċja assoluta ta' 51.4%, dan kontra 38.8% ta' Simon Busuttil, li tfisser differenza ta' 12.6%. L-istħarriġ tat-Torċa jgħid li 44.7% jafdaw iktar lil Joseph Muscat fil-waqt li kienu biss 31.3% li jafdaw iktar lil Simon Busuttil, differenza ta' 13.4%. Osservaturi politiċi sostnu li dawn ir-riżultati huma riflessjoni tal-fatt li l-ewwel jiem tal-kampanja elettorali raw li l-Prim Ministru jippreżenta proposti konkreti u studjati fil-waqt li tkellem dwar dak li kiseb. Min-naħa l-oħra l-kap tal-Oppożizzjoni spikka għall-inkonsistenzi tiegħu u żbalji bażiċi. Barra minn dan l-istħarriġ tal-gazzetti taw riżultati li urew li l-Partit Laburista igawdi vantaġġ. It-Torċa tajt li l-vantaġġ għall-Partit Laburista huwa ta' 9.3%. L-istħarriġ ta' The Malta Independent ta' 7.6% lil Partit Laburista fuq il-Partit Nazzjonalista, fil-waqt li dak tal-Malta Today irreġistra vantaġġ ta' 4% favur il-Partit Laburista. Għalkemm meta tal-Malta Today ħall dawk li jiddikjaraw l-intenzjoni tal-vot tagħhom dan il-vantaġġ jitla għal 5%. Fost oħrajn dan l-istħarriġ jinnota kif qed jonqsu bil-kbir dawk li fl-2013 jivvotaw lill-Partit Laburista u kienu qed jgħidu li mhux se jivvotaw.